Tkompli l-ħakma tal-Partit Laburista fuq ix-xandir tal-Istat. Dan wara li sar magħruf li ma kien hemm ebda sejħa pubblika trasparenti r-reklutaġġ ta' tliet ġurnalisti u żewġ camera persons mal-PBS. Dil-ġimgħa kellna prova oħra ta' kemm il-kliem kollu li qed jagħmel il-Gvern dwar riforma fil-PBS mu minnu xejn. Huwa biss paroli u l-fatti huma ferm differenti minn dak li qed jiddikjara l-Gvern. F'kummenti lil Net News il-kelliem tal-Oppożizzjoni għax-Xandir Nazzjonali Joseph Ellis qal li mijiet ta' studenti li studjaw l-Università u l-Emkas ġew injorati għal kollox bil-Gvern jiddeċiedi li jagħżel nies li huma qrib tiegħu. Din hija prova oħra ta' kemm fil-fatt il-PBS ġie maħkum mill-Gvern u qed iservi biss bħala stazzjon ta' propaganda tal-Gvern, estensjoni ta' One Television. U għazit jgħid li dan kollu huwa abbuż ċar ta' poter li qed jispiċċa jinsulenta l-intelligenza tal-pubbliku għaliex meta l-istazzjon tal-Istat jiġi biex idaħħal ġurnalisti ġodda dawn qed ikunu speċifikament magħżula minn Robert Qabela. Turija ċara ta' kemm l-istazzjon tal-Istat spiċċa maħkum mill-Gvern Laburista.